Steve Sammut, atleta li għażel li qatta lejliet il-miliet jiġri bil-għana u li jkun li tingħata rajnuna lil dawk l-aktar fil-bżonn. Din il-maratona kienet tfisser li ma' kull kilometru li wettaq persuna se jkollha platti kelsun qudiema għall-miliet li se jingħataw mill-kumpanija privata Dr. Juice. U wastqar li jinsab sodisfatt bin-numru ta' parteċipanti f'din il-maratona u li għalkemm ma kienx faċli rnexxielu jlest il-maratona l-ġid ta' minnu fil-bżonn. I'm just very happy with what we've managed to achieve here today, which was raising meals for those who are in need for Soup Kitchen Valletta. I wasn't expecting us to raise so many meals. We're still counting because people are still out here running. We're at 700 plus meals at the moment. Li kliet se jingħataw lis-Soup Kitchen fil-Belt Valletta, entità li tgħin madwar 100 persuna kuljum li ma jkollhomx biżżejjed flus biex jieklu. Din il-maratona ttella tat-tieni sena konsekuttiva hekk kif Steve diġà rnexxielu jagħti ma' 80 ikla wara li fil-passat riċenti wettaq ukoll maratona simili.